Il-peritu sindku Mosti Chris Gregg xejjen il-kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg dwar il-proġett fil-Pjazza tal-Mosta. Gregg sostna dan waqt li wan jużar il-wirja li qed tittella b'informazzjoni dwar ix-xogħol li għaddej bħalissa tal-proġett tal-Pjazza ewlenija tal-Mosta. Proġett li huwa ntis sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Mostin u tan-negozji f'dawn l-inħawi. Ma' News is-Sindku Mosti sostna li l-kap nazzjonalista żar ix-xogħlijiet propju ftit tal-jemilu mingħajr ma żar il-wirja li ittellet biqbil unanimu bejn il-kunsilliera kollha tal-lokalità. Il-kap tal-Oppożizzjoni nhar il-ġimgħa għaxbu jiġi hawnhekk stess mingħajr ma d-dinja jidħol iżur din il-wirja li l-Kunsill Lokali biqbil unanimu qbilna li nagħmlu biex ir-residenti Mostin ikun jistgħu jaraw iktar f'dettall kif ġejja l-pjazza u propju qal li biex isir dal-proġett se jitħalla ħafna din. Dan mhuwiex minnu, dan il-proġett qed isir infrastrutturalment totalment minn Infrastructure Malta, però mbagħad qed isir il-pavimentar b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Mosta fejn qed nużaw flus mill-Awtorità tal-Ippjanar li huma mfadla bħala Development Planning Funds. Gregg ikkoreġa lil kap nazzjonalista Bernard Gregg wara li sostna li ma saret l-ebda konsultazzjoni dwar dan il-proġett. F'Jannar saret laqa pubblika tqasmu litri madwar il-Mosta kollha, saru l-avviżi u reklami attendew nies residenti, nisidin ta' negozji għaddiet fejn mbagħad wara tajna perjodu għal konsultazzjoni tan-nies, evalwajna talbiet li talbu, biddilna u mbagħad tlajna bil-proposta finali l-Kunsill u Transport Malta. Ġieri mhuwiex minnu li ma saritx ebda konsultazzjoni. Rimarka wkoll kif il-kap nazzjonalista lanqas biss attenda għal din il-laqgħa ta' konsultazzjoni minkejja li issa qed jikkritika il-proġett. Il-kap tal-Oppożizzjoni jogħġbu jikkummenta rigward l-proġett ma jispiċċa qatt u m'hemmx data ta' meta se jkun lest. Infakru li fil-laqgħa tal-konsultazzjoni li jogħġbu ma jittendix avvolja resident Mosti, aħna mill-ewwel avżajna li dan huwa proġett li se jieħu tas sa tmiem is-sena. Il-Perit Gregg tkellem ukoll dwar il-kritika brabta mal-festa. Se ssir festa kbira bħalma kull sena issir propju fil-Mosta. Ovvjament hemm ċertu huwa post li għaddejja kostruzzjoni, però saret il-wafqa, saret tindif, sar dak kollu neċessarju biex ikun hawn festa f'ambjent sikur u f'ambjent fejn tiġi ċelebrata bħal kull sena l-festa ta' Santa Marija.